Il-Prim Ministru Robert Abela qal li fid-diskors tal-lejla il-kap tal-Oppożizzjoni wara li sejjer mill-ħażin għall-ar. Il-Prim Ministru sostna dan f'reazzjoni qasira lil ġurnalisti u ħiereġ mill-Parlament wara d-diskors ta' Bernard Grech li fih kompla jikkritika l-budget. Il-Prim Ministru deskriva d-diskors ta' Bernard Grech bħala wieħed li wera biċ-ċar kemm huwa maqtuħ mir-realtà u kemm saħansitra għadu lanqas fehem is-serjetà kbira li jitlob l-uffiċċju tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni partikolarment f'mument daqstant ta' sfidi. U qal li għada fil-għaxija fit-tweġiba tiegħu se jkun qed jispjega r-rilevanza tal-viżjoni ekonomika u soċjali li l-Gvern għandu kemm għallum kif ukoll għas-snin li ġejjin. Lejla assistejna l-diskors ta' kap ta' oppożizzjoni illi wara biċ-ċar kemm huwa maqtuħ mir-realtà li saħansitra għadu lanqas fehem il-gravitas illi jġor l-uffiċċju tiegħu partikolarment f'mument daqstant ta' sfidi. Wara wkoll in-nuqqas ta' ħila teknika fis-suġġett ekonomiku tant illi ma kien hemm ebda analiżi ekonomika tal-budget. Imbagħad il-kap tal-Oppożizzjoni jogħġbu jgħidilna illi more of the same aħna jiddispjaċini ngħid illi hu qas nista' ngħidlu li huwa more of the same għax wara biċ-ċar illejla kemm sejjer mill-ħażin għall-ar. Għada min-naħa tagħna se nkunu qegħdin nispjegaw ir-rilevanza tal-viżjoni ekonomika illi għandna kemm għallum dik il-politika soċjali kif ukoll il-politika ekonomika tagħna rilevanti għallum rilevanti wkoll għas-snin li ġejjin.